Senjuri, nilqakom għal edizzjoni oħra mill-programm Ribna. Ribna, programm li jxandar mit-2 sa' ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija, ftit minuti, 3 minuti biex inkun preċiż, fejn ser nkunu qegħdin naddulkom informazzjoni dwar aġġornamenti kontinwi li jkunu qegħdin iseħħu f'pajjiżna, naturalment ukoll b'doża politika. Illum ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar miżura li laqtet lil kulħadd fil-budget li preżenta il-Gvern lejn tmiem is-sena l-oħra, il-famuża tax cut. Il-tax cut hija miżura li tolqot lilek lil kull min qiegħed isegwina għaliex 140 miljun euro ser ikunu qegħdin jibqgħu fil-bwiet tan-nies. Però kif eżatt u kif wieħed ser jigwadanja minn din it-tax cut? Nfakru illi lejn tmiem ta' sena ġifri bħalma ġara fis-sena l-oħra u issa lejn tmiem din is-sena attwali wieħed irid jiddikjara l-qlieħ tat-taxxa tiegħu. U kif ser ikun qiegħed jigwadanja minn din it-tax cut? Ser nkun qed inħalli f'idejn Nolan sabiex jispjegalna dwar dan u iżjed fil-firmat li ser naraw. Fil-miżuri tal-budget kull ħaddiem ser jifranka it-taxxa u meta ngħid kulħadd ifisser kulħadd. 140 miljun euro li ser jibqgħu fil-but tal-familji Maltin u Għawċin. Imma eżatt xi jfisser it-tnaqqis tat-taxxa kif imħabbar fil-budget u int kif se tintlaqat bħala ħaddiem? F'Malta għandna 3 tipi differenti ta' kif titħallas it-taxxa. Dik ta' persuna weħeda, dik miż-żewġin u dik ġenitur. Jekk komputazzjoni ta' persuna weħeda sa' sena 2024 int ma konx tħallas taxxa fuq l-ewwel 9,100 euro, minn din is-sena mhux se tħallas fuq l-ewwel 12,000 euro. 435 euro li ser jibqgħu fil-but tiegħek. Jekk komputazzjoni miż-żewġin sas-sena li għaddiet ma kont tħallas xejn fuq l-ewwel 12,700 euro, minn din is-sena mhux se tħallas fuq l-ewwel 15,000 euro. Hawnhekk 345 euro li se jibqgħu f'butek. Jekk komputazzjoni ġenitur sas-sena 2024 ma konx tħallas fuq l-ewwel 10,500 euro, minn din is-sena mhux ser tħallas fuq l-ewwel 13,000 euro. Hekk 375 euro li ser jibqgħu fil-but tiegħek. Kull ħaddiem f'Malta se jħallas inqas f'taxxa kemm jekk int impjegat u anke jekk int self-employed. Mhux tajjeb? Grazzi Nolan tal-ispjegazzjoni li għaddinna u bekk kif segwejna inti dak kollha li qed isegwuna jien ukoll ser inkunu qegħdin inħallsu taxxa inqas. Dak ifisser aktar flus fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin. B'dak l-aġġornament għajnilkom l-informazzjoni u fidejkom issa biex tarblu xi jfisser dan kollu għalikom. Ribna jkun magħkom mit-2 sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija għal 3 minuti kollox qabel l-aħbarijiet fejn naġġornawkom dwar aġġornamenti kontinwi u b'doża politika wkoll. Nintaqgħu u grazzi tal-li kontu magħna.